Għalkemm il-bank ta' ċans ta' 30 ta' Ġunju biex l-investituri jaċċettaw il-proposti li kienet jagħmlilhom il-każ tal-Lavalette Multi Manager Property Fund mhux ser jieqaf hawn. Hemm uħud li ddeċidew li ma jaċċettawx l-offerta tal-BOV u jieħdu l-każ tagħhom il-qorti. Oħrajn qed jitkellmu fuq il-lezzjonijiet li kulħadd għandu jieħu minn dak li ġara. David Kurmi li huwa d-direttur maniġerjali ta' Kurmi and Partners Limited kiteb fuq il-ġurnal The Business Times dwar is-semewlieni li għandhom il-persuni li jmexxu fondi ta' dan it-tip. Dawn in-nies hemm bżonn li jmexxu b'aktar professjonalità u trasparenza, inkluż fuq il-mod li bih jivviċinaw il-klijenti prospettivi. Fil-każ tal-Lavalette Multi Manager Property Fund il-bank avviċina klijenti biex jieħtlu għal fond li ma kienx jottalihom. David Kurmi jgħid li l-mod li beħed jimxu l-affarijiet hemm bżonn li jinbidel għaliex li tinċentiva skont l-ammont ta' investimenti li jinbjaw huwa ħażin. Miri speċifiċi ta' kemm iridu jiddaħħlu klijenti u kummissjonijiet skont l-ammonti ta' klijenti li jiddaħħlu f'dati f'idejn persuni mhux adattati jistgħu waslu biex jinbijaw investimenti ħżiena lil klijenti li ma jgħoddux għalihom. Dawn mhux il-mod li għandhom jimxu l-affarijiet għal David Kurmi. Kurmi kritika wkoll il-fatt li ma jagħmel sens li l-istess istituzzjoni finanzjarja taġixxi ta' trust manager u investment manager kif ġara fil-każ tal-BOV. Mill-każ tal-Lavalette Multi Manager Property Fund hemm ħafna progress xi jsir, tenna Kurmi. Ejja ma nitilfux din l-opportunità temm jgħid il-Managing Director ta' Kurmi and Partners Limited.